kif jgħid il-Malti, in-nar jidher minn għodu. Bosta Maltin ma sbeħju mir-Repubblika għadu fuq dan il-qawl u hekk ifraw ix-xemx ta' filgħodu irħew lejn il-Belt Valletta biex igawdu ġurnata mal-familja. Bosta daħlu ftit kmieni sabiex jaraw il-parata tas-suldati tal-Forzi Armati ta' Malta li bdiet minn quddiem il-Parlament u spiċċat f'Misraħ San George. Oħrajn għażlu li jkomplu jitnikru ftit iżjed fis-sodda biex imbagħad jitlgħu iktar tartu jlestu x-xiri tar-regali ta' żmien il-miliet. Induru naraw il-ħwienet għaw atmosfera sabiħa. Żomm ta' xej naġenat għal mal-familja. Very good sun today. Many people and La Valletta is a very good place. Ġejna duru forsi nibdew naqra shopping u ġurnata sabiħa u koll allura għadna naqra l-opportunità noħorġu ftit. Nduru naqgħod ġejt naqgħod nixtieq naqgħod ħwejjeġ u nara xew. Forsi nsibu ġaġa tajba rigali tal-miliet jew hekk. Mal-mara u t-tiflajja ta' hawnhekk shopping. Atmosfera sabiħa u xtaqam. Ġejna nixtru mal-familja. Nibdew regali. Oħrajn għażlu li jmorru jimlew il-house laf xi ristorant li hemm fil-Belt Kapitali. Suppost ma nixtru regali, spiċċajna ma naniklu kienna ikla minn dawk it-tajbin ħafna. Issa jgħinna xrobna naqra mbejt u sejri nid-dar. Sbiħju mir-Repubblika bosta persuni li saqu lejn il-Belt Valletta minnaħa tisfel ta' Malta sabu tibdil kbir fi Triq Aldo Moro. Dan hekk kif permezz ta' karreġġjati ġodda u tibdil fir-rotot, issa jista' jibda x-xogħol fuq il-bini tal-ewwel pont fil-proġett tal-Junction tal-Marsa. Fuq Twitter, il-Ministru Ian Borch spjega kif matul il-lejl ta' bejn l-erba' u l-ħamis tneħħew idwal ta' traffiku fil-Marsa li kienu saru 21 sen ilu u ntużaw minn madwar 9 biljun persuna. Sostna li meta ma jkunx hemm investimenti infrastrutturali jkunu qed ibatu l-familji u n-negozji u wieħed li dan mhux se jerġa' jirrepeti ruħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.